Nselmilkom u nilqgħukom għall-programm ieħor Witch in Witch fejn kulġimgħa niltaqa' ma' awturi differenti u niddiskutu x-xogħol tagħhom. Illum se niltaqgħu ma' Sergio Grech. Huwa twieled iż-żejtun fl-1975, studja l-istorja fl-Università ta' Malta u kien l-ewwel direttur eżekuttiv tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Fost il-pubblikazzjonijiet tiegħu insibu qatt ta' biografiji bħal Patri Feliċjan Bilokka ħajtu u żminijietu 1914-1987 u anke rumanzi bħal Il-Lejla tal-Irġulija. Kien ukoll editur ta' sensiela ta' biografiji bejn storja u miti ppubblikati minn Horizons. Illum se naqralkom silta minn Anton Tabone, il-pont bejn Għawdex Reġjun u Malta Nazzjon, li hija l-biografija miktuba minn Sergio Grech. Twaqqif tal-ewwel Ministeru għal-Għawdex. L-isfidi biex jitwaqqaf il-Ministeru għal-Għawdex kienu kbar. Kontrarja għal-ministeri oħra, ma kienu jeżistu l-ebda strutturi amministrativi biex il-ministeru jibda jiffunzjona minnu fih. Lanqas uffiċċju ma kien hemm minn fejn jaħdem il-ministru nnifsu li kieku mhux litteralment għamlulu l-wisa l-impjegati fis-segretarjat fi Triq ir-Repubblika. Sakemm b'impenn kbir ġie rranġat bħala ministeru il-bini li kien iservi qabel ta' sptar tal-gvern fi Pjazza San Franġisk. Kurzita interessanti kienet li l-familja tat-tabib Anton Tabone għal xi żmien kienet tgħix fil-binja tal-Ministeru nnifsu fi Pjazza San Franġisk ir-Rabat, għaliex hemmhekk kien hemm l-appartament tar-Resident Medical Officer. Anton Tabone stqar li qatt ma b'sart li kien se jkollu l-uffiċċju tiegħi bħala ministru fl-istess kamra jew taħdejha fejn ommi weldetni u fejn weldet lil Ħuti. Kien hemm ukoll il-bżonn li jsir xi restawr fil-binja. Ix-xogħlijiet ta' restawr bdew bl-telf ta' żmien fl-appartament ta' fuq fejn kien jgħix it-tabib residenti tal-isptar u familtu biex jilqa' fih l-uffiċċju tal-Ministru, is-segretarjat tiegħu u ħtiġiet oħra essenzjali fl-ispazju limitat f'dak l-uniku sular ta' fuq għax il-bqija tal-isptar kien sular wieħed, għalkemm kellu żewġ swali twal u bitħa li tinżel għalihom bit-taraġġ. Sa dan it-tant sakemm tlestew l-ewwel xogħlijiet meħtieġa ta' restawr, il-Ministru nqeda bl-uffiċċju li kien magħruf bħala tal-Kummissarju fi Triq it-Tiġrija. U sar magħruf iżjed tard bħala s-segreterija meta l-post ta' kummissarju sa fa mrażżan fis-snin 70. Dan il-post jinsab bejn Triq Putirjal u Triq Palma, in-naħa tax-Xellug intutila Triq ir-Repubblika. Illum il-bini ritornant l-eredi u mhu qed jaqdi l-ebda funzjoni pubblika jew politika. Qabel il-kariga ta' ministru kien hemm l-uffiċċju tal-kummissarju waraħ dak tas-segretarju għal-Għawdex. Imma kontrarju għall-kariga ta' ministru, dawk iż-żewġ rwoli kienu neqsin mill-element ta' awtorità eżekuttiva u politika. Anton Tabone argumenta li dawn il-pożizzjonijiet kienu biss kopertura ornamentali taċ-ċivil biex jagħtu impressjoni ta' xi forma ta' makkinarju amministrattiv f'Għawdex u xejn wis aktar minn hekk. Dawn il-forum ta' amministrazzjoni qatt ma rnexxilhom jeliminaw l-istat ta' iżolament li jħossu l-Awċin. Anton Tabone insista li l-Ministeru serva biex bekk seta' jintela l-vojt maħluq mid-distanza u mill-baħar, appuntu permezz ta' post ta' funzjonarju politiku u permanenti li jagħmel l-apparat tal-gvern jinħass f'Għawdex daqs kemm jinħass f'Malta. Billi juri li l-problemi Għawċin huma problemi tal-pajjiż kollu u li r-rimedju għalihom ried ikun wieħed nazzjonali. Il-Ministru ta' Għawdex, Malti u Għawċi, kellu jkollu l-istess poteri ta' ministri oħra f'Malta. L-idea li kun hemm Ministeru għal-Għawdex ħarġet l-ewwel darba fl-1948 f'rapport imħejji minn kummissjoni imwaqfa mill-Prim Ministru Paolo Boffa fuq insistenza tal-Partit Għawċi immexxi mill-Avukat Francesco Masini. Il-Kummissjoni kellha l-mandat tfittex u tirrapporta fuq il-ħtiġijiet tal-gżira Għawċija. Meta l-membri tal-Kummissjoni kienu qegħdin jifru l-amministrazzjoni tal-gżira ta' dak iż-żmien, riżultalhom li l-Kummissarju appunta tal-Għawdex bħala ir-rappreżentant ewlieni tal-Gvern ċentrali fil-gżira kien qed ikollu intħil eċċessiv fil-qadi ta' dmirijietu minn kapijiet ta' dipartimenti minn Malta. Għalhekk il-membri tal-Kummissjoni jikkonkludew li jekk l-intħil ma setax jiġi evitat, kien ikun aħjar li jitwaqqaf Ministeru għal-Għawdex bil-Ministru tiegħu. Il-Kummissjoni kienet insistit ukoll li l-port tal-imġar ma kienx f'qadda tajba u kien hemm bżonn jinstab post adegwat fejn jitrakkaw il-vapuri fiċ-ċirkewwa. Saret kritika li l-komunikazzjoni bit-telefon kienet ħażina. It-toroq kienu f'kundizzjoni ħażina, is-servizzi tal-karozza tal-linja Valletta Marfa mhumiex adegwati għall-Għawċin u bosta rħula f'Għawdex kellhom servizz fqir tal-karozza tal-linja. Ma dik kienet silta mill-biografija Anton Tabone, il-pont bejn Għawdex Reġjun u Malta Nazzjon ta' Sergio Grech li qiegħed magħna hawnhekk illum. Kif inti Sergio? Nsellim lek Antonella. Nsellim lek. Grazzi tal-istudija. Grazzi lek talli aċċettajtha. Mela, kemm il-darba sostni fil-ktieb li l-hekk imsejħa kawża ta' Għawdex, jiġifieri il-kawża għall-istatus ta' Għawdex bħala reġjun u mhux villaġġ, spiss ġiet imwarba jew maħnuqa minħabba ħtiġijiet nazzjonali.
Tista' forsi telabora ftit fuq dawn il-ħtiġijiet u f'liema sens din il-kawża għadha valida? Sewa fil-fatt Antonella dan il-ktieb kien xi ftit sfida. Fis-sens li kien differenti ħanajtek mill-biografiji l-oħrajn għaliex forsi waqt li pereżempju fil-biografija ta' Sendika Kija Żammi bdejt nitkellem fuq it-twelid u dak kollu li għamel f'ħajtu għaliex dak iż-żmien it-tabib kien għadu ħaj. Din id-darba kelli bżonn anki nidħol ftit l-ewnet fil-kultura Għawxija. Nifhem anki r-realtajiet ta' Għawdex li huma differenti minn dawk tagħna l-Maltin. Tgħid li possibbli dan naqra baħar li jifred iż-żewġ gżejjer. Iva għaliex hemm anki differenza kbira. Tibda titgħallem li Għawdex anki fil-politika dejjem anki ġie trattat bħala tat-tieni klassi li nħolqu anki n-numru ta' żvantaġġi fejn jidħlu l-Għawxin u allura anki kien hemm din ir-realtà ta' insularità doppja ngħidu hekk. Ġifieri li kien hemm anki dawn id-differenzi kbar bejn Malta u Għawdex. Aħna lina l-vapur u xek huwa l-bidu ta' vaganza meta aħna mmorru minn hawnhekk għal Għawdex. Waqt li għall-Għawxin il-vapur ifisser l-għajxin. U allura dal-ktieb provajt nilbes kemm jista' jkun iż-żarbun tal-Għawxi, kien hemm drabi meta forsi nkwitajt li forsi m'iniex nidħol biżejjed fil-kultura Għawxija, ma anki għamilt numru ta' intervisti kemm Għawxin kif ukoll mal-protagonist Anton Tabone biex anki nipprova napprezza anki r-realtajiet ta' Għawdex anki bla ma ninfluwenza ruħi wisq dwar Għawdex. Ħelu interessanti dwar Għawdex li anki jekk nisimgħu u naraw ftit pereżempju dak li ntqal fl-aħħar kampanja elettorali fl-2017 mhux biex indaħħal il-politika ta' iż-żewġ partiti kważi kellhom programm identiku għal Għawdex, jiġifieri jissemma dal-famuż Kunsill Reġjonali għal Għawdex. Jiġifieri jidher li hemm qbil li hemm qatt anke din il-kawża ta' Għawdex biex Għawdex kemm jista' jkun fuq l-istess livelli ta' Malta. U naħseb dal-ktieb fil-fatt joħorġu ħafna fis-sens li hija kawża li tibqa' tkun attwali. Qegħdin nisimgħu pereżempju diskors bħalissa fuq ir-raba' vapur fuq il-kunċett ta' servizz maġġel għal Għawdex. Fi żmien Anton Tabone ironikament meta kien ministru kien hemm ċerti servizzi li llum m'għadhomx jeżistu, ġifieri flok morna l-quddiem b'xi mod f'dawn il-linji morna lura. U għalhekk hija fil-fatt il-kawża ta' Għawdex. Il-frigu, il-medda ta' 5 kilometri ta' baħar li jifret lil Malta u Għawdex huwa simbolu qawwi li jiġbor fih paradoss. L-izolament ta' Għawdex li jżomm il-pajjiż mifrut u allura sekondarju għal Malta huwa fl-istess ħin il-mantel li jipproteġi lil Għawdex milli tinbela minn ċerti kurrenti li kif naraw f'Malta stess kapaċi jgħidu l-identità tal-lokal. Dan jgħidu Anton Tabone stess fl-introduzzjoni ta' Gozo the Other Malta. X'taħseb dwar dan? Tara paradossali din il-ħaġa u fuq kollox kif taħseb li jifhimha Anton Tabone nnifsu? Ekku fil-fatt dak id-diskors kien sar f'Melbourne l-Awstralja waqt xi seminar li kien organizzat fost l-oħrajn anki minn nies bħal Albert Marshall l-oħrajn li dak iż-żmien kienu l-Awstralja. Naħseb dik hija l-unika darba jew waħda mill-ftit drabi fejn Anton Tabone jiddefendi il-kunċett ta' iżolament għaliex is-soltu ħafna drabi fil-politika tiegħu huwa kontinwament jieħodha kontra dal-kunċett ta' iżolament kif li pereżempju jekk m'hemmx il-vapur mill Għawdex u eżiljat. Għaliex mhux biss mhux se jaslu n-nies bejn iż-żewġ żejjer imma l-posta ma tasalx li kelma jasalx u ħwejjeġ oħrajn. Imma f'dak il-każ, f'dak is-seminar partikulari, kienet jitkellem ħafna anki fuq iż-żbuħija ta' Għawdex, fuq l-ambjent ta' Għawdex, fuq is-safa ta' Għawdex jekk trid. U naħseb hija l-unika darba li forsi jista' jinħass diskors kontradittorju fejn jiddefendi dan il x'naqbad ngħidlu li kważi kważi aħjar Għawdex jibqa' hekk. Ġifieri ma kien qiegħed ħanajtek hemmhekk jitkellem iktar b'mod romantiku dwar pajjiżu. U naħseb xi ftit hija wisq l-ambjent għadu anki l-kawża li jiġbed il-Maltin biex imorru lejn Għawdex. Naħseb anki l-ħarba tagħna mitħaħen tal-karozzi biex infittxu arja iktar pura u sitwazzjonijiet bħal dawn. Taħseb li huwa minħabba dan li l-kwistjoni tal-aċċessibilità bejn Malta u Għawdex tibqa' kwistjoni dominanti li taf tirradikalizza l-opinjoni pubblika kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll għal Plawċin stess? Ekku, jiena nammetti li qabel ma ngħid Anton Tabone qatt ma kkunsidrajt ta' din kemm dal-imbierek vapur, it-timetable tal-vapuri, n-nollijiet tal-vapuri, jagħmel differenza. Għaliex? Għaliex Għawdex matul l-istorja tiegħu u Anton Tabone kien insisti fuqha, ħafna drabi ġiet trattat kif kont qed ngħid fil-bidu bħala l-kolonja ta' Malta.
Tajjeb, imma fil-verità Għawdex huwa reġjun ta' Malta, għalkemm s'issa legalment għadhom ma teħdux il-pass biex Għawdex ikun u jiffunzjona bħala reġjun. Però dal-vapur jassigura l-kontinwità bejn iż-żewġ gżejjer u Anton Tabone jagħmel dal-argument li l-vapur għandu jkun daqs li kieku l-karozza tal-linja. Ġifieri li s-servizz għandu jkun frekwenti, għandu jkun hemm ħa ngħidlek forma ta' diskriminazzjoni favur l-awċi li jrid iħallas kuljum biex jaqsam bejn Malta. U għawdex ġifieri l-ixju tal-vapur tibqa' anki xi ħaġa b'saħħitha. Fil-fatt u stess fl-ewwel żmien li telha fil-Parlament, meta kien hemm il-Partit Nazzjonalista fil-Gvern, il-partit li huwa joħroġ minnu, li huwa ħareġ miegħu, u stess kien anki jikkritika l-Borġo Oliver li l-aħħar vapur kien ikun fl-erba' u nofs. Ġifieri immaġna x'qegħdin ngħidu fl-erba' u nofs ta' wara nofsinhar waqt illum jibqgħaddi anki bil-lejl. Ġifieri dak kien jgħidlu m'hemmx speċi biex naħdmu wara l-erba' u nofs u ħareġ dil-frażi li l-vapur jaħdem biss fix-xemx kien dak iż-żmien. U matul iż-żmien imma ara kemm sar investimenti biex anki wieħed seta' ikun hemm anki din l-aċċessibilità. Ovvjament naħseb hija diskussjoni li anki tibqa' għaddejja u li tkompli għaddejja, ġifieri minn dak il-lat naħseb huwa wieħed mill-argumenti li ħanibqgħu anki nisimgħu anki sa ftit ilu studenti tal-università il-mentaw mill-ħinijiet tal-vapuri u anki mbagħad għandek hux hekk il-kwistjoni tal-mina. Li wkoll was probably ħa nisimgħu dwar anki fis-snin li ġejjin. Il-biografija tagħti importanza kbira lill-qarblu tar-razza ta' Anton Tabone. Fil-kapitlu fuq il-kuntest ta' riċerka tinnota wkoll hemm tendenza qalbi nazzjonalisti Awċin li, fikriem hekk stess, il-missjoni politika timxi mill-missier għall-Liben. Missier Anton, it-tabib Anton Tabone, jibqa' magħruf bħala wieħed mill-vuċijiet nazzjonalisti li saħħu fuq l-importanza tar-rispett lejn ir-reliġjon Kattolika fi żmien meta l-kwistjoni politiko-reliġjuża kienet taħraq ħafna. Kemm tħoss li kienet qawwija l-influenza tal-missier fuq Liben fil-formazzjoni politika tiegħu li l-in mis-sempliċi affiljanza tal-partit? Fuq l-ewwel parti, ġifieri anki li ħa ngħidlek it-tfal ikomplu l-missjoni tal-missier rajni anke f'Malta, ġifieri jiena il-familja Mifsud Bonnici, il-familja De Marco. Però anki f'Għawdex, il-każ ta' Giovanna De Bono u l-każ ta' oħrajn. Però għal xi raġuni hija aktar fuq in-naħa tal-Partit Nazzjonalista milli din tal-Partit Laburista li jkun hemm din is-sens ta' kontinwità. Anton Tabone, il-missier biex niftehmu it-tabib, naħseb huwa persuna li għadha ma ġiet studjata u apprezzata biżejjed, saru xi teżijiet fejn jidħol anki fihom, imma dan kien figura li apparti ta' sehem importanti f'Għawdex fl-isptar, fil-mediċina, kien anki jopera dan u jmexxi l-isptar fl-istess nifs, ġifieri kellu ċertu saħħa ħa ngħidlek, kien ħadem ukoll biex anke jkun hemm il-partit ta' Għawdex. Għalkemm ma kkontestax direttament imma bla dubju ħall anki influenza fuq sħabu fuq nies bħal Mażini u hekk li jikkontestaw anki l-partit t'Għawdex fi żmien. U dana bis-saħħa tiegħu f'Għawdex fil-61 jitwaqqaf il-Kunsill ta' Għawdex. Ġifieri meta Malta kienet taħt il-palazz, ġifieri meta kien jikmanda l-gvern Ingliż u ma kenniex gvern Malti, b'xi mod daw l-Awċin irnexxielhom jikkonvinċu l-gvern Ingliż li huma jista' jkollhom dal-Kunsill li jista' jamministra l-gżira ta' Għawdex għalih. Ovvjament ma sarax jieħu deċiżjonijiet fuq difiża jew hekk, u l-flus kienu jridu jiġu mill-mant il-palazz mill-awtoritajiet Ingliżi. Imma dawn urew li bir-riżorsi li għandhom kienu anki kapaċi jmexxu kien hemmhekk jekk niftakar tajb xi 14 il-Kunsill distrettwali jishom il-Kunsill Lokali tal-lum imma b'iktar poteri. U fil-fatt Anton Tabone juża anki dak l-eżempju li anki llum fi żmienna jista' jitwaqqaf dal-Kunsill Reġjonali għal Għawdex għaliex Għawdex diġà kellu esperjenza ta' tmexxija. Iktar wara mbagħad it-tabib fil-fatt anki kien ikkontesta mal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ta' 62, però żamm anki s-siġġu tiegħu fil-Kunsill Reġjonali ta' Għawdex. Hemm ukoll stejjer interessanti ta' dawk iż-żminijiet, pereżempju fi żmien Borġ Oliver, Anton Tabone u sħabu jagħmlu pressjoni fuq Borġ Oliver biex fabrika partikulari il-GI tiftaħ f'Għawdex u mhux f'Malta. U daw kienu anki lesti li jirriżenjaw u jitilqu mill-Parlament kieku din ma seħħ, imbagħad kien instab kompromess b'xi mod il-fabrika kienet fetħet fera Malta u fera f'Għawdex. Dan biex nurik anki kemm anki dit-tema tal-kawża f'Għawdex tibqa' għaddejja l-ħin kollu. Il-missier bla dubju kien ta' influenza kbira,
U naħseb li Anton ħass anki li u għandu jidħol għal din il-missjoni li kien beda l-missier u li speċi għandu jatwaw. Mbagħad laħqet il-quċċat ovvjament meta sar ministru għal Għawdex. Mela, issa qed naraw qatt ta' kotba hawnhekk. Tgħidilna x'aġa dwarhom? Eħu jiena ġibt kotba li jakkumpanjawni ħanajtek matul il-ħajja tiegħi ukoll. Pereżempju Rajt Malta Tinbidel tal-Avukat Herbert Ganado, dawk huma erba' volumi li huma fost l-isbaħ erba' kotba li nkidbu fl-istorja tal-letteratura tagħna. Herbert Ganado anki bil-battuti tiegħu jirrakkonta dwar Malta li jafu, jitkellem fuq l-internament, forsi l-iktar famużu anki r-raba' volum, fejn fir-raba' volum anki jitkellem dwar l-ġdida politiko-reliġjuża, is-sem tiegħu fil-politika. Jiġifieri huma sensi li affaxxinanti u minnodu maqromx naħseb għandu jsib anki ftit tal-ħin. Pereżempju ħdejh imbagħad hemm Love and Garbage, dak huwa tal-kittieb ċek Ivan Klima, jiena kont anki ltqajt miegħu, fil-fatt il-ktieb huwa anki ffirmat minn Ivan Klima, dan huwa wieħed mill-awturi tad-dissidenza ngħidulhom hekk li ħarġu mir-Repubblika Ċeka, kont anki ltqajt miegħu għandu d-dar, niftakar meta dħalt għandu fetaħ li hu u kienet jiekol felli tal-arinġa. Bniedem uman. Uman ħafna, ħareġ xi 6 jew 7 rumanzi li llum ħafna minnhom huma maqlubin fil-lingwi tad-dinja kollha tista' tgħid. U li huwa wieħed minn dan it-tip ta' awturi li jitkellem fuq l-importanza tal-awtur li anki jitkellem fis-soċjetà. Dan naħseb huwa poeżija sħiħa, ġifieri b'xi mod jirnexxu li jħallat anki l-imħabba maż-żibel ħanajtek. Hemm l-istorja ta' dan il-kennies li jdur il-belt. Allora fl-istess ħin joffrilek anki vjaġġ turistiku ma' Praga. U waqt li dan qed jiġbor il-wera u x'naf jien anki jgħaddi min-numru ta' riflessjonijiet, jiftakar dak li ġara fil-ħajja tiegħu, jinterpreta insomma dak li jara quddiemu. Pereżempju dan huwa anki wieħed mill-ewwel kotba li naxtrajt fiż-żożija tiegħi, kien sar kungress fl-okkażjoni tal-25 anniversary tal-indipendenza. Li hu interessanti li anki jitkellem dwar il-Maltin. Min huma l-Maltin, hemm papers differenti, naf fuq lana. U natura, insomma, elementi Maltin. Xi snin wara kien sar anki xi kungress ieħor. Jiena toġobni ħafna l-kitba ta' Mario Azzopardi, għalkemm hawnhekk ma ġibx ktieb ta' poeżiji, ma naħseb aktif li ftit jafu ħdana Dunkan bejn il-Vatikan id-Duċa u l-Kuruna, fejn anki jippreżenta perspettiva forsi xi ftit differenti ta' Dunkan jitkellem dwar il-faxxiżmu li kien hawn fis-snin 30, insomma, u kif dan Dunkan minn qabad, għalmenu jattesi tiegħu anki f'din il-kultura Ingliża u Taljana li fl-aħħar mill-aħħar u vera kienet ukoll xi ftit jew wis il-ġlida tagħna. Jiġifieri naħseb huwa ktieb forsi li mhux kulħadd jaf bih ukoll, imma naħseb joffri anki teżi b'saħħitha u interessanti. La semmejt il-kultura Taljana hemm dak il-ktieb ta' Oliver Frigieri fejn anki jidħol f'dan is-suġġett tal-kultura Taljana f'Dunkan li kienet anki t-teżi tiegħu tal-MA fejn anki jipprova joħloq interessanti insomma di relazzjoni li Malta dejjem kellha mal-Italja mod kulturali, jibda miż-żminijiet antikinet u jibqa' insomma għaddej anki sa żmien. Ma ninsewx li l-Taljan f'Malta veru kell għandu storja ta' rabtiet twal anki kellha tużaħ il-Knisja u x'naf jien. Ma nafx wieħed mill-awtur favoriti tiegħi Maltin għalkemm jiena ovvjament bħal ħadd ieħor naqra anki bl-lingwi Barranin huwa Trevor Zara u naħseb li f'dawn in-novelli Trevor Zara jagħmel anki ċertu qalba importanti hemm Provence, Sipariu, Sepja, Vespri, insomma dawn is-sensiela ta' kotba fejn anki ħanajtek joħloq dan l-istil interessanti ħafna fejn tidħol in-novella li tħallik xi kultant anki mhux iċ-ċassata x'naqbad ngħid, imma tħalli dak l-effett sabiħ li inti qed taqra xi ħaġa sabiħa insomma. Jiena joġobni ħafna dal-karattru ta' Adrian Mole ta' Sue Townsend li hija waħda l-ħin kollu ħanajtek mimli satira u dal-witt Ingliż li titħaq ħafna ġifieri xi kultant anki kważi tkun ħadd tixra daskemm titħaq. Hemm xi sensiela ta' 4 jew 5 kotba ta' dan il-karattru insomma, dan il-kaxxa ġen x'naqbad ngħidu li dejjem jidħol f'xi trasfura waħda wara l-oħra. Issa qed tara xi forma ta' Mr. Bean forsi naqra iktar letterarju imma. Però hija awtriċi wkoll ta' ċerta saħħa. Wieħed mill-kolba wkoll favoriti tiegħi huwa dana ta' Henry Frendo lejn it-tnissil ta' Nazzjon, jitkellem dwar dan il-karattru
ta' Manuel de Mec, li fl-axar mill-axar u verda reformatur soċjali li kellu ħajja traġika dan minkej għal-fatt li jiprova juri triq ta' dawl lill-poplu ma kif nafu spiċċa eżiljat u hemm dibattitu sħiħ jekk miex fl-eżilju jew inkella ndifenxaw Malta u x'naf jien, ma' żmien anki kif nafu interessaw anke ruhom fih Gerardo Azzopardi u Patri Mark Montebello. Ma dak kien wieħed mill-ewwel kolba tal-bidu li eventualment ħareġ għad-dawl Mario Azzopardi. U dan waqt iżgħir ta' Oliver Frigieri Malta teħtieġ politika moderna lura snin 80 fejn jiġġieled din il-kultura ta' tribalizmu li ħafna drabi l-partiti nqabdu fiha tal-blu u tal-aħmar li mbagħad anki hu użaw f'poeżiji bħal innu li tribu b'żewġ bnadar u poeżiji oħrajn. U jagħmel anki dan l-appell profond anki lil politiċi żgħażagħ ta' dak iż-żmien biex ħanajtek ikunu huma li jifdu lil Malta u speċi ma jibqgħux parti minn dan it-tribalizmu. Huwa essej żgħir, però naħseb li jibqgħu wkoll attwali l-ħin kollu għaliex naħseb li l-kwistjoni ta' tribalizmu u x'hekk fil-politika tibqa' tqum minn żmien għal ieħor. Ekku. Proset Sergio, grazzi ħafna, interessanti ħafna. Grazzi li jekk tal-iċċettajta, u sana fit-tmim programm iħor Witch in Witch, narawkom il-ġimgħa d-dieħla.